La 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 la. Ma nafx inkanta, għax it takes a musician u biex kanta ħajja kamwan. Jum l-Ewropa. Lew. Fimni l-Ewropa li hija tirrappreżenta l-unità bejn in-nazzjonijiet anke ta' min mhuwiex maqut fl-Ewropa. In-nies donnom li għandhom l-istess karatteristika kullimkien. Ewropa grupp ta' pajjiż maqudin. Kulturi differenti. Ifhimni l-Ewropa fiha tajjeb wara ħażin. I'm a European at heart. I don't believe in the European Union. Ħafna nies disgrazzjatament xettiċi kontra l-Ewropa, all out. Insomma, l-Ewropa è tutta bellissima. L-ikbar gwadan li għamilna mill-Ewropa huwa li għamilna d-dajsa. Mill-Ewropa jien nigwadanja ħafna. Għalina hija tieqa ta' opportunitajiet. It-tieni hija li qassamna ftit mis-sena. U li jedna għandhom l-isbaħ ċans li għadmu barra fl-Ewropa. Malta unika. Għaw Malta nibqa' ħartu għalidi. Go tomorrow, Fejn titmur? because there's a world out there to discover. U għalek ma nibdela ma' mkien, ta' xorta ġifiri. U messifit. Il-bandira tal-Ewropa. Mhix bluna minn għalija. With 12 golden stars. Issa li xbeqed bit maċemma. Dax l-appost l-ewwel. Jagħmlu outer circle u jżidu l-15 l-oħra jekk hemm 27. Blu naħseb jiena l-baħaru. Dik kienu ddiżinjawha ir-raġġiera tal-Madonna l-istilel xi ħadd kien qalli. Dar l-Ewropa. Ejwa żgur il-belt hu. Forsi d-dar tiegħi. L-Ewropa naf. Anke nafu li Brussels hemm dar Malta. Tuħu informazzjoni fuq l-Ewropa, tuħu informazzjoni kemm trid. Jum l-Ewropa għadni lieta ma smajx biha. Mhux l-ewwel ta' Mejju ħanejdu hekk. Meta bdejt narax ma' raġel. Illum jum kollox u jum minn nannu jum minn nanna. Fin-9 of May fil-birthday tiegħi. L-ikbar pajjiż fl-Ewropa. Poland. Forsi l-Ġermanja, L-Italja. u l-iżgħar Malta naħseb żgur. Ma naħsibx li aħna niżarit ta'. Malta Aħna li żaru. is the smallest country in Europe. Jekk Malta hawn vedu ta' ferm sabiħa, bla dubju hija l-bajja tal-melliħa ejġiel Arċipriet.